Il-wirja tax-xogħlijiet tal-iskultur Antonio Shortino f'Ruma tfakkar ftit aktar minn 100 sena minn l-artist ippreżenta f'Ruma l-idea tiegħu tal-monument tas-Suldat mhux magħruf. Il-karriera ta' Antonio Shortino laħqet il-qofol tagħha f'Ruma fejn kien sar figura ewlenija fix-xena artistika ta' żmienu. Shortino li għex bejn l-1879 u l-1947 u artist Malti mitwelid u Taljan b'adozzjoni. Kif spjega l-kuratur ta' din il-wirja mtella mill-Ambaxxata ta' Malta fl-Italja u ospitata mis-Soċjetà Dante Alighieri, tenfasizza l-proġett viżjonarju ta' Shortino, il-monument tas-Suldat mhux magħruf, li fassal wara l-ewwel gwerra dinjija. Il-proġett li Antonio Shortino ħadem fuqu għal 3 snin joffri riflessjoni emozjonanti dwar il-konsekwenzi qerrieda tal-gwerra u l-viżjoni tiegħu għall-monument li għaqqat in-nazzjonijiet. Din il-wirja qed turi wkoll numru ta' disinni, skizzi, studji li permezz tagħhom nafu x'kellu f'moħħu Antonio Shortino għal dan il-proġett u li kikun bena kif kien ser ikun biex ngħidu hekk jidher dan il-proġett. Fl-aħħar nett dan huwa mument importanti wkoll għall pubbliku Malti għaliex iwassal ukoll l-importanza tal-għarfien ta' dan il-proġett hekk importanti u ta' ħidmet dan l-iskultur f'Ruma f'dawn iż-żminijiet li llum qegħdin nikkommemoraw ukoll permezz ta' din il-wirja. L-Ambaxxatur Daniel Azzopardi qal li din waħda mill-inizjattivi li l-Ambaxxata torganizza bis-sosten tal-Fond tad-Diplomazija Kulturali tal-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu. Permezz ta' dan it-tip ta' avvenimenti u eżibizzjonijiet, apparti li qed nikxfu l-eruq fondi li għandna Ewropej minn suġin mal-Italja wkoll, qed niftħu bibien oħrajn li lin mill-kultura li jgħinuna fix-xogħol tagħna bħala ambaxxata. Il-wirja ġiet inaugurata mill-President Miriam Spiteri de Bono li sostniet li minkejja li l-idea ta' Shortino għal dan il-monument baqgħet biss fuq il-karta juri l-ġenju li kien dan il-bniedem. Qalet li hu kunċett li juri li n-nazzjonijiet kollha għandhom jagħtu ġieħ lis-suldat mhux magħruf. Ngħid għalija jiena f'dan, rajt illi kien hemm iż-żerrija ta' dak illi illum qiegħed magħna. X'qiegħed magħna? Il-fatt illi pajjiżi ta' rieda tajba bħalma hu pajjiżna anke f'fora internazzjonali jagħmlu ħilithom biex fid-dinja jirrenja l-paċi. U jiena dina veru rajta li hija xi ħaġa illi għandna nirrikonoxxu. U l-Ulijiet Malta hemm bżonn li napprezzaw il-ġenju tagħhom, l-intellett tagħhom, għaliex? Għax aħna l-prodott tagħhom. Din il-wirja ta' prestiġu dwar Antonio Shortino qed tittella f'Palazzo Firenze f'Ruma u tibqa' miftuħa sal-11 ta' Frar.